Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva, il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Fil-programm tal-lejla sejrin naraw l-iskeda li ser ikollna għalikom is-segwaċi tagħna bejn is-26 ta' April u 2 ta' Mejju li ġej. Il-ħadd ser ikollna żewġ appuntamenti rrekordjati mal-programm Mix Zone. Fl-erba' Oliver Scicluna u Julian Grishti ser jingħaqdu magħna biex janalizzaw il-logħbiet Manchester United kontra Burnley u West Ham United kontra Liverpool FC mill-Premier League Ingliż. Fil-programm li ser jixxandar fid-9 imbagħad ser ikollna l-kummenti ta' Karim El Ebraxi għal Aston Villa kontra Chelsea u mbagħad nisimgħu mingħand Mark Schembri u Joseph Magri li ser ikellmuna dwar il-konfront tal-ġimgħa fis-Serje A Juventus kontra Milan. It-tnejn fid-9 mbagħad ser ikollna xandira diretta tal-programm Mix Zone fejn matula ser ikollna r-reazzjonijiet għal tliet logħbiet. L-editur Antonello Abela jiftaħ bil-kummenti għal-logħba bejn Inter u Torino filwaqt li Karl Parnis ser ikompli billi jirreaġixxi għad-derby del-Sud bejn Napoli u Roma. Il-programm jagħlqu Kurt Schembri bir-reazzjoni tiegħu għal derby ieħor li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa, dak tan-naħa ta' fuq ta' Londra bejn Tottenham Hotspur u Arsenal. Matul nofs il-ġimgħa li ġej ser ikollna diversi kontributi marbuta mal-fatti traġiċi tal-Grand Prix ta' San Marino tal-1994, l-okkażjoni mit-30 sena minn meta dawn ġraw. Nhar l-Erbgħa l-ewwel ta' Mejju ser jitla' vidjow bid-dawra tat-trakka t'Imola fejn kienet saret din it-tiġrija biex insellmu l-memorja ta' tliet darbiet champion tad-dinja Ayrton Senna. Il-ħamis 2 ta' Mejju fid-9 mbagħad ser ikollna programm speċjali mis-sensiela Botta u Risposta fejn matulu l-editur Antonello Abela, Andrew Zarb u mistiedna oħra ser ikunu qed jiddiskutu l-fatti traġiċi tal-aktar tmiem il-ġimgħa traġiku li kellna fl-istorja tal-Formula Wieħed. Qabel dan il-programm għall-ħabta ta' tlieta jitla' l-vidjow ta' introduzzjoni għall Grand Prix ta' Miami li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara mill-Kampjonat Dinji tal-Formula Wieħed għal dan l-istaġun. Dan il-vidjow ser jitla' kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom talli segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.